Ira kollega tiegħi ġew hawnhekk u prova jistaqsi lil Edward Zammit Lewis biex jippubblika l-invoices tal-attività li jagħmel fil-lukandi ta' Silvio De Bono. Inti għad għandek buffet breakfast jekk ma jimpurtax inħallilek ir-reklam hawnhekk ħalli tgħid li qed nikdeb. Ħadd ippubblika l-invoices għal dik l-attività? Jiena l-ewwel Mario nirringrazzjak tar-reklam li qed tagħmilli. Però rrid ngħid li diġà huma tnej żewġ attivitajiet huma sold out isnej jiġifieri għax qed tagħmel ir-reklam. Nispera mista tibgħat li xi invoices għal dan ir-reklam. Ħadd ippubblikhom l-invoices? Jiena dan huwa servizz li ħadd jien ħadu ovvjament il-kostitwenti tiegħi u ħallasna għalih. Peress li ħallas diġà, Ministru, inti qed li ħallasta l-attività li ħadd tagħmel għada filgħodu. Għadha kif ikkonfermajt issa. Li għadha kif ikkonfermajt issa ftit minuti ilu qed jiena ħallasta għal dawn l-attivitajiet. Mela, ħanerġa' ngħidlek. Aħna kull kandidat jagħmel attivitajiet hawn min jagħmel ħafna u min jagħmel ftit jiena għasni fin-nofs. L-attivitajiet kollha li jiena għamilt fil-lukandi tad-DB jew f'kull lukanda oħra dejjem ħallast għalihom. Daw l-attivitajiet li għandi din il-ġimgħa inħallas għalihom wara li jkunu għaddew. Tikkommettiru hekk li tippubblika l-invoices tal-attivitajiet li saru li ħassir għada, Ministru, tikkommettiru hekk li tippubblikhom l-invoices? Tikkommettiru hekk? Jew nkella mistaqsi oħra, Edward Zammit Lewis saret l-attività u ma ppubblikax l-invoices. Jiena inħu pjaċir, kieku forsi nagħmlu press conference hawnhekk id-Dar Ċentrali fuq it-television nkun hemm jiena u Simon Busuttil, jiena nippubblika l-invoices ta' żewġ attivitajiet u Simon Busuttil jippubblika l-invoices ta' nofs miljun li ħarna. Ħadd tippubblikhom imma tinsaqsik jiena. Għax fl-irwol tiegħi ta' ġurnalisti nista' nsaqsi lilek jekk mhux ħadd tippubblikhom. Le, Ministru ġifieri. Noħodha bħala le ġifieri. Mela mhux ħadd tippubblikhom l-invoices. Mistoqsijiet oħrajn? Okay. Grazzi.